Daqshekk karozzi tal-linja jaħdmu bid-diesel f'Għawdex mill-aħħar jiem ta' Mejju is-servizz ta' trasport pubbliku fl-Gżira qed jingħata minn flotta moderna ta' vetturi elettriċi bħala parti minn investiment ta' 11 miljun euro li sar ukoll f'infrastruttura biex dawn jiġu ċċarġjati. Wara l-ewwel xahar sħiħ mill-elettrifikazzjoni tas-servizz, il-Kumpanija Malta Public Transport ħabbret li b'kollox ġaret aktar minn 332,000 passiġġier f'16,220 vjaġġ differenti. Qalet li dan ifisser żieda ta' 11% fl-użu mill-passiġġieri f'Għawdex meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-General Manager tal-kumpanija Konrad Pule qal li l-ewwel xahar tal-operat bi flotta kollha elettrika wara li t-tranzizzjoni lejn mobilità elettrika f'Għawdex mhux biss qed tħalli benefiċċji ambjentali, imma qed tintlaqa' tajjeb ukoll mir-residenti u mill-viżitaturi. Wara l-fema li ċ-ċifri tal-użu tal-passiġġieri jindikaw żieda fil-fiduċja fit-trasport pubbliku u juru li s-sostenibilità ambjentali u trasport pubbliku effiċjenti jimxu jitfit għal benefiċċju kemm tal-komunità kif ukoll tal-ambjent. Is-Sur Pule spjega li l-investiment sar kemm fi flotta ta' karozzi elettriċi b'żero emissjonijiet kif ukoll għal infrastruttura għall ċarġar tal-vetturi f'depot ġdid li sar fil-faċilità tal-Park and Ride f'Taxħajma. Il-kumpanija tistima li l-flotta elettrika mistennija telimina 1300 tunellata ta' diossidu tal-karbonju fis-sena u ser tissarraf f'anqas emissjonijiet, arja aktar nadifa, toroq aktar kwieti u kwalità ta' ħajja aħjar għar-residenti u l-viżitaturi. Għawdex hija l-ewwel gżira fl-Ewropa li qed tuża flotta ta' karozzi tal-linja li huma kompletament elettriċi. Dan il-proġett sar b'kollaborazzjoni bejn il-Malta Public Transport, il-Ministeru għat-Trasport, Transport Malta u d-Direttorat tal-Innovazzjoni Ambjentali u Tħaddir fih dan il-Ministeru għal Għawdex.